Inselmilkom u nistedinkom għal din riflessjoni il-mija u wahda ta' tlet minuti mal-patri. Ma nafxek għacċindu ma fil-liturġija tal-kelma ta' kull nartaħat il-knisja tħejjina biex nisimu il vangelu dejjem fl-isfond ta' silta mill-Antik Testament u għall għal-għari li nisimu fil-liturġija tal-kelma. Per eżempju, nar il-ħat għal wieħed u tletin ħat ta' matul is-sena għanna silta sabiħa mens mill-ktieb tal-erf. L-awtur sagru jgħid mulej inti tħen għal kulħadd, int tista' kollox, inti tala ta għajnejk għad tal-bnedmin biex huma jindmu minnhom. U aktar l-isfel li kompli jżid biex jagħmlinna kuraġġ. Eh, għalek inti t bil-ftit il-ftit l-dawk li jonsu. Twissijom u t fejn jidimbu biex jirġaw lura ura mil-ħazen taħħom u jħedu fik mulej it-tama taħħom. Ja kelma li għanda tamlina kuraċ tfakkarna fakkarna illi għalla ju bil-ftit il-ftit biex juri il-ħnina infinita tiegħu fil-ħajja tagħna. Tfakkarni f'kelma tal-Papa Franġisku meta jgħid illi Alla ma jgħja qatt jaħfrinna. Forsi aħna stess xi kultant nejew nitolbuh maħfra. Kelma sabiħa tal-ktib tal-erf li tħejjina għal ġrajja ta' żakkew dan il-kap tal-publikani meqjus pala il-midna fost il-midin bin il, il kondannati li ma jarax bitxalla minħabba' x u l eżempju tijaw ma li kellu xewqa kbira li jara li l-ġesu u għax kien sajjar u għax forsi beza kol folla kbira tannis jitla fuq siġra tattin bix jara -ġesu. Ja li l-ġesu dik dikin naqra partitijaw u ġesu jagħmel il-bqija. Jisej jaħlu, jistieden li l-nifsu biex jitħol f'daru, laqa illi kważi kważi ħol qod tsunami fil-qalb ta' dan zakkew kap tal-pubblikani. Tant li jiddeċidi illi l ħajtu b'mod radikali. Jekk jiena għarraqt b'xi ħadd nagħti nofs l-fuqra, foqra jgħidlu lil Ġesu, u jekk jien bċaħat b'xaħat inrodlu għal erba' darbiet lura. Il-kelma tal-maħfra tal, tal qawa tas-slim il-qalb illum f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Bħal żakkew jew nagħmlu l-parti biex nersqu -um, lejn Ġesù. U biex il-mulej ġesu li fittixna kontinuament, kull ħin u kull moment, il għana miegħu u jifawar f'qalbna mhux biss l-indema, imma l-grazzja tal-ħajja ġdida. Insalmilkom u l-mulej jatikom is-slim.